Mistennija tagħlaq fil-bidu ta' frar is-sejħa l-offerti biex jitnaddafu jibda jitħaffir fis-sit fejn se jinbena ċ-ċentru għall-kultura u l-arti f'Albert Town il-Marsa. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franz Agius qal li fl-istess ħin għaddej ix-xogħol fuq is-sejħa l-offerti għall-bini. Qegħdin naħsbu li x-xogħol fiżiku fuq l-art jibda l-aħħar ta' Mejju bidu ta' Ġunju dejjem jekk tendering process jimxi kif għandu jimxi u l-affarijiet ikunu xi dan it-tant inkunu qegħdin fl-aħħar fażijiet jew nkella nkunu wasalna biex nippubblikaw ukoll it-tender tal-kostruzzjoni. Is-Sur Agius qal li l-ewwel fażi tal-proġett mistennija titlesta lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla u l-bidu tal-2027. Din il-fażi se ssir b'investiment ta' 20 miljun euro li 15 miljun minnhom huma fondi tal-Unjoni Ewropea. Il-proġett mifrux fuq aktar minn 17,000 metru kwadru ta' art li kważi nofsu huwa ddedikat għal parteċipanti tal-Karnival huwa maqsum fuq 3 fażijiet. Din il-fażi mbagħad il-fażi tal-bini, tal-kumplament, u mbagħad hemm it-tisqif tal-pjazza li tagħti lok biex f'każ ta' maltemp xorta wieħed ikun jista' jgawdi l-Karnival. Dan ma jfissirx li l-Karnival se joħroġ mill-belt bl-ebda mod. Il-proġett se jinkludi fost oħrajn l-imħażen għal partiċipanti tal-Karnival, postijiet u studios fejn isiru l-provi ta' sfin u l-kant u attrazzjonijiet bilan li l-viżitaturi esperjenzaw il-Karnival u xogħol ieħor li jkun għaddej fuq l-arti u l-kultura Maltija is-sena kollha. Se jinkludi wkoll forn fejn wieħed ikun jista' jaħmi ċ-ċeramika.